Fl-aħħar ġimgħat fl-isptar Mater Dei tilfu ħajjithom żewġ ommijiet wara li weldu l-itrabi tagħhom. Il-kap tad-Dipartiment tal-Ġinekoloġija fl-isptar Mater Dei, il-Professur Yves Muscat-Berin, spjega ma' TVM News li l-ewwel każ seħħ fl-aħħar ta' April meta omm tilfet ħajjitha minħabba kundizzjoni ta' saħħa li kellha u li ma kienitx marbuta ma' tqala tagħha. L-omm ta' nazzjonalità barranija mietet 15 wara li kellha t-tarbija. Kellha kondizzjoni qabel ma kienet pregnant ma għandunajna ħna waqt it-tqala. U tajna trattament u ħadna ħsieba kollox. Issa ma rridx nidħol fid-dettall ġara imma ma kellax taqsam xejn ma tqala, apparentment ġimgħatej wara il-kundizzjoni marret tal-lar. It-tieni każ seħħ propju f'jum l-omm meta omm ukoll ta' nazzjonalità barranija tilfet ħajjitha ftit sigħat wara l-ħlas minħabba komplikazzjonijiet kawża ta' amniotic fluid embolism. Każ li kif spjega l-Professur Muscat-Berin huwa rari ħafna u li jista' jiġri darba minn 80,000 wild. Kollok warning signs ta' xejn. Qed tifhem tista' tiġri waqt ħlas normali bħalma ġara dal-każ u tista' tiġri waqt ċesarja, vuol diri m'hemmx preventive measures li tista' tgħid ara di xejn kollha hekk. Tifhem? Tista' hekk issa sajjetta fil-bnazzi. Il-Professur Muscat-Berin spjega li amniotic fluid embolism taħkem lill-ġisem malajr u tolqot kull organu tal-ġisem. Għax da l-arterju l-vini imorru lejn il-pulmun, lejn il-qalb, lejn il-fwiet, il-kliwi, vuol diri għalhekk daqshekk devastanti. F'karriera ta' 40 sena il-Professur Muscat-Berin għex 4 imwiet ta' ommijiet wara li weldu. Kull każ huwa ta' xokk kbir għal professjonisti fid-Dipartiment tal-Ġinekoloġija. Naf li kien hemm xi diskussjonijiet li jista' jkunu għax kienu barranin, la m'għandux jaqsam xejn. Aħna nikkuraw il kulħadd l-istess. Aħna lina pazjenti noħdu sibhom u ħobbuhom. Il-ħlas spjega l-Professur Muscat-Berin illum il-ġurnata sar aktar sikur minn dari. Semma li fost oħrajn żdied lat taqwiebel bil-għan l-ommijiet jingħataw attenzjoni individwali. Ħaġa li għenet ħafna safety hija li għandna tim tal-loppju għana. Żied li dan it-tim mhux biss jagħti l-oppju imma jkun ta' spalla wkoll f'dak li jkun meħtieġ, inkluż f'każi ta' emerġenza. Il-Professur Muscat-Berin saħaq fuq il-ħtieġa li l-mara tkun kalma u ma tħallix l-ansjetà taħkimha matul it-tqala. Sax teffettwa tqala u teffettwa ħlas. Teffettwa ħlas. Allura tinserraħ il-nies, moħħ in-nies li l-unit tagħna huwa safe. Nerġa' ngħid statistika, aħna qegħdin it-tielet fid-dinja bħala safety għal mother. Qed tifhem? Qabilna hemm il-Polonja u l-Norveġja, mbagħad niġu aħna ma' Spanja, ma' Iżrael, Slovenja.